dok li rektar diża f'tajjeb ħafna u ma jaħsbux illi. Teksejra lil ġusti, ġusti tħol tajb fil-kaxxa, konklużjoni mill-gol! Azzjoni mill-isba oħra ta' Hamrun, ġusti jirdoppja l-Hamrun Spartans mill-ewwel jisfruttaw il-vantaġġ numeriku Hamrun Spartans. Ġusti jagħmel l-iskort nejbxej, doppjetta personali. Azzjoni mill-isba ħdin ta' Hamrun. Teksejra u ġusti li jidħol fil-kaxxa. Kull darba li labo qasir Chris u kien hemm il-ġej minn wara ma ġiemu li l-affajt li jagħmel fil-pitch hemm ma tistennihomx hemm. Il-kontrattakk hawnhekk ta' Hamrun Spartans, Jay Grech jistela l-logħba, Jay Grech javanza xhut jew iskorja. Jay Grech ma jfallix, jala l-logħba, Hamrun jakkwistaw il-tliet punti minn dan il-konfront il-kontrattakk veloċi miex idjalli tal-Hamrun Easy li mikej kienu tilabu baxa players. Teksejra, Teksejra għandu fuq l-Djamutinej, prova xxut, verament sabieħu da' Santiħor, intervent mill-lawa ta' Boerkjo li salva r-rizultat għal-gżira. Iklir? Diretta. U tajjeb hawnhekk Teksejra Majo l-cross għal-ftit hemmhekk ma jkommettix l-autogol il-defensur Ryan Camilleri bil-goalkeeper Bartus ferm attent hawnhekk wettaq safe tajjeb. Nerġgħu naraw hawnhekk kien tajba l-insistenza ta' Teksejra Majo u mbagħad il-cross jiġi mblukkat mill-goalkeeper. Kien qed azzjoni tajba ħafna Teksejra Majo hemmhekk fejn irnexxielu jgħaddi tim ta' Hamrun. Lukxi Berras lil-ġusti, ġusti, nizzel tajjeb lil-Grek, Grek, lej Teksejra Majo, mwaqqa minn Vukanaċ, l-assistent referee xejjer hawnhekk. L-assistent. Il-faul hawnhekk fuq Teksejra Majo minn naħa ta' Vukanaċ li tjissolu għal karta ħamra. U karta ħamra għal Vukanaċ. Determinanti. Jitfixklu fil-ġit, nistaw najdu gżira hawnhekk. Rati ġi kienu anke żixtimijiet, anke l-ballu li għaddew bejn triangolazzazzjoni li kellhom tifu l-ballun qabdu. Suhom ħafna biża. Sostituzzjoni, intant huwa Teksejra issa. Hamrun għadhom jilagħbu baxar plejers hekk li għadu Jorge dewa barra il-ground. Inisel Jay Grech Teksejra. Kontrolla l-ballun Teksejra jagħti lil ġusti l-awtur tal-gol. Saħħa mentali li jmorru għal din il-partita. L-ewwel impatt jew ukoll fil-logħba fil-kampjonat Malti jista' jkun verament akkwist interessanti da minn naħdar tim ta' gżira. Otta dos Santos. Il-qoddim lil-Teksejra tajjeb inżel bir-ras, ġusti ħalli ballun. Grek lil-ġusti, l-konklużjoni gol! Gol mill-isbaħ ta' Hamrun Spartans! Il-triangolazzjoni per Jake Grek u ġusti jispara l-ballun fil-rokna ta' fuq ta' xibka. Hamrun Spartans morru fil-vantaġġ fil-50 minuta. Azzjoni verament. Direzzjoni ta' Luke Grek. Grek fin-nofs, id-daqqa ta' ras tajba ta' Teksejra li Jay Grek. Rodney Refalo kif ukoll il-Derin Falzon u li l-Massimiliano ġust. Azzjoni tajba ħafna. Id-daqqa ta' ras ta'.
sess għal-ħamru. Jara l-mufument tajjeb hemmhekk min-naħa ta' Teixeira Mayo. Wa Nanna Peri. Nanna Peri jidħol fil-kaxxa jgħaddilejn Teixeira Mayo. Mayo jipprova jikkonkludi l-xutt imblukkat. Qrib tiegħu kapaċi jħabbad u jattakka l-ispazji ħajkun ħafna iktar ta' xewka wkoll għad-difiżi avversari. Steve D'Amato jgħid il-Massimiliano Giusti biex ovvjament ħajkun minn ftit iħor naraw ħdieħel f'din il-partita. Intant Teixeira Mayo. Luke Grech. Lu Grech jixħed dan il-ballun tajjeb il-qudiem jidħol fil-kaxxa naraw se tkun il-deċiżjoni ta' taqsima li tintemm fil-ħamsin minuta tagħha. Ballun lejn Teixeira il-ġirja duel ma' Neto Teixeira jagħtiha pan-nofs lejn ġust korrett min-naħa ta' Corbolan. Teixeira. Il-cross ta' Teixeira Benitez. Il-riski jemmek Steve Borsch fejt ta' ballun qasir, però fortunatament sa' pil-mifsu triganza li mhux daqshekk kellu veloċità biex bekk ukoll kien baħaj. Teixeira Mayo jgħaddilejn Grech. Grech jitfa' l-cross ma jkun. Kassar mill-ewwel bil-gol kick il qudiem. Diamu tenej fawlja lil Teixeira. Kassar.